Kollaborazzjoni bejn l-Esplora u Invent 3D issarfet furja innovattiva li qed tispira u tqanqa l-interess fl-oqsma tax-xjenza u t-teknoloġija. F'din l-esibizzjoni ġew installati printers ta' xorta partikolari li se jipprovdu lil viżitaturi opportunità unika sabiex jiflu mill-qrib il-proċess ta' 3D printing. Fil-proċess qed jintuża filament magħmul minn materjal riċiklat u pjanti bħal amħirrun fost oħrajn. Il-kap tal-STEM Engagement fl-Esplora, Rebecca Buttigieg, spjegat lan ta' din il-wirja. Hawnhekk l-Esplora nixtiequ nispiraw l-itfal biex jaraw il-potenzjal biex jibidlu id-dinja tagħna u jagħmluha post aħjar. U bis-saħħa ta' 3D printers ħanurum il-potenzjal ta' teknoloġija innovattiva kif ukoll niddiskutu l-etika tagħha. Il-kap tal-Esplora, Olive McKay, qal li din il-wirja iżżewweġ it-teknoloġija ma' sostenibilità bil-għan li tkompli tħejji lill-istudenti bil-ħiliet tal-futur. Fej qegħdin nużaw dawn li 3D printers fej qegħdin ukoll naqdu l-arti mat-teknoloġija, l-arti mal-istem, dak li jistejjaħ STEAM, fej qed naraw il-kreattività tiġi maħluqa f'dan l-eżebit. Il-kap eżekuttiv ta' Invent 3D, David Ciberras, qal li din it-teknoloġija li fissera bħala meraviljuża għandha lan ukoll li tqajjem kuxjenza fost l-intraprendituri li għadhom qed jibdew il-karriera tagħhom.